L-ewwel darba li rajt il-fenomenu. X'kont rajt eżatt? Kont rajt fis-sema jisaddu għamlet dawl qawwi fuqna u fħim minnhom sparixxiet. U dawn naraħħom spiss, ġieli mhux darba u tnejn u tlieta. Naraħħom ħafna drabi meta jaħsel jiglamaw u naraw mixjin. Darba minnhom konna qegħdin l-istessaw fl-għalqa u bdiet mixja bil-mod. U fhem minnhom tara dal-qawwi jitilqu. Up. Barnija. Huma jkunu qegħdin isegwu d-dinja, mhix eżempju milli jinqala ħabba xi bombi nukleari. Qed tifhimni, huma jieħdu ħsieb għalija id-dinja tagħna. Issa aħna jiena u inti konna rajniha f'Marzu tas-sena l-oħra. U inti ndunajt biha? Ejja. Eżattament. Kif indunajt biha inti ħassejta hekk xi ħaġa jew? Tifhimni. Jiena qisni narhom spiss u f'daqqa waħda ma ħarest il fuq inti kont qiegħed hemm u għaklek dik x'inhi. Inti kellek l-apparat iktar minni biex toħodhom, da kellek il-mobile kapaċi dan. U veri rajt inti eżatt x'inhi. Bħala il-fenomenu, ġieli tara xi ħaġa bħal ħiesa jew poltergeist jew affarijiet hekk, peress li jgħidu li meta jkunu jidhru ħafna lill-bniedem ikun hemm ċans li jkun hemm attivitajiet oħra. Ifhimni, dawk imbagħad taqlefu storja il-ħassiet vera jeżistu mela le, alla le. Il-ħassiet jeżistu imma mbagħad skont x'ħassiet huma x'awwew tajbin u għawek zina. Għaddil inti m'għandekx kontattek, just bil-UFOs biss. Ġieli kelli kontatti, ifhimni, bħal ħassiet u hekk iva. U inti x'taħseb li huma daw għax qed jiġu hawnhekk? Ifhimni, huma UFOs jiġu bħala woċ tad-dinja. Jiġu li jieħdu ħsieb id-dinja tagħna u l-ħassijiet huma erwieħ ikunu għadu ma staħux. Jew ikunu jridu jgħaddulek xi messaġġ lilek biex inti jew tajnhom xi qudies, jew ikollhom bżonn it-talb tiegħek. U mhux kulħadd jarahom. Mhux kulħadd. Hawn min ikollu don jarahom u hawn min ma jarax. Hawn min inti tismagħhom u jien ma nismagħhomx. Imma jiena ġieli tajt iwa. Merwieħ iwa. U jkollhom bżonn l-għajnuna tagħna u jien inkun lest u pront nagħmilhom il-qudiesiet. Kellek xi esperjenza tal-paranormal jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.